Waqt konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mill-Ministru għall-Ambjent Miriam Dalli u l-President tal-Partit Laburista Eric Xiberras ġie sostnut kif il-Partit Laburista laqab sodisfazzjon pastoriku ieħor fejn il-Gvern qed iwettaq dak li wieħed mal-poplu li Manuel Island u Forti Tinjejjena taw lura lill-familji Maltin u Għawċin. U dan qegħdin nagħmluh mingħajr ma l-Gvern se jkun qed iħallas għall-valur tal-art. Għaliex qed ngħidlek għaliex il-Gvern se jħallas biss parti mill-ispejjeż verifikati u ġustifikati li l-kumpanija privata MIDI nefqet fuq Manuel Island. U dan qed isir ukoll wara analiżi li saret tal-ispejjeż li ġew iddikjarati mill-kumpanija. Il-Ministru enfasizzat li madwar 1700 sottomissjoni waslu mingħand iċ-ċittadini dwar dawn is-siti, bit-tema ċentrali tkun aktar spazji naturali, aktar siġar u ambjenti sikuri. Partikolarment hija nnotat l-involviment taż-żgħażagħ li wrew ix-xewqa li jkunu parti minn dawn il-proġetti u mill-futur ta' dawn iż-żoni. Semmet ukoll workshops li saru għal Manuel Island b'aktar minn 70 parteċipant li ddiskutew aspetti ambjentali, arkitettoniċi u soċjali minn organizzazzjonijiet mhux governattivi bħal Flimkien għall-Ambjent Aħjar, Graffiti u Nature Trust Malta li ppreżentaw idejat innovattivi. Min-naħa tiegħu il-President tal-Partit Laburista Eric Xiberras sostna li d-differenza bejn il-partiti hija waħda ċara bejn min jara limitazzjonijiet u min jemmen u jwettaq. Illum qed niċċelebraw mument storiku. Mument fej Malta qed tagħmel għażla ċara dwar min aħna, x'valuri għandna bħala soċjetà u x'futuri rridu nibnu flimkien.